Min nhar il-ġimgħa se jidħlu fis-seħħ devjazzjonijiet ġodda fit-triq il-Kosta f'Baħar iċ-Ċaq, dan biex il-proġett ta' din it-triq jidħol f'fażi ġdida. Dwar id-devjazzjonijiet il-ġodda spjegat iktar il-perit Kajlien Borchmarks. Il-traffiku li sejjer minn Pembroke lejn San Pawl il-Baħar ikun irid jgħaddi minn triq ir-Ramla, jiġifieri mit-triq li tagħti għal-Matab, jibqa' sejjer lejn triq Santa Marija, jitla it-tela tal-Lawommu, idur lejn triq id-Difiża Ċivili taħt il-Mosta u mbagħad idur lejn Burmarrat u jasal hekk fir-roundabout ta' San Pawl il-Baħar. Din id-devjazzjoni se tibqa' fis-seħħ sa Marzu. Filwaqt li sa 16 ta' Jannar il-parti ta' Kennedy Grove se tkun magħluqa biex titwaħħal is-sistema ta' dranaġġ. Din hi fażi kruċjali għall-proġett, fażi li bija se jibdew jingħaqdu flimkien il-partijiet ta' triq li huma diġà lesti. Ser nkunu qed naħdmu wkoll viċin il-livell tal-baħar jew anke taħt il-livell tal-baħar, allura huma xogħlijiet intensivi. Ser ikunu qed jaqdu wkoll in-netwerk li għaddejna fil-triq Kosta mill-karreġġjata l-ġdida għan-naħa l-oħra tal-karreġġjata tal-antika. Ġifieri ser ikunu qed jaqdu bażikament in-netwerk tad-dranaġġ. Huwa importanti li l-pubbliku jsegwi t-tabelli li se jindikaw minn fejn irid jgħaddi traffiku. B'dan il-mod ix-xogħol f'din it-triq jibqa' għaddej bl-aktar mod effiċjenti. Min-naħa l-oħra sakemm dawn il-partijiet ikunu magħluqa, it-trasport pubbliku se jkun qed jgħaddi minn triq Burmarrat fin-Naxxar. Wara li jgħaddi dan il-perjodu, it-triq tkun tista' tibda tintuża mill-pubbliku. Bażikament qed naqilbu kif qed ngħidu bil-mod il-mod it-traffiku fuq il-karreġġjati l-ġodda. Dan huwa importanti għall-proġett tagħna, ser inkunu qed niftħu fażijiet ġodda fix-xhur li ġejjin, ovvjament blan li finalment inkunu qed inlestu żewġ karreġġjati.